Il-pjazza ewlenija ta' Ħaltarxien ingħatat lura lill-komunità wara proġett estensiv ta' tisbieħ li jittrasforma l-qalba tar-Raħal f'żona aktar moderna. Il-proġett inkluda pavimentar ġdid madwar il-pjazza b'emblema tal-lokalità fiċ-ċentru, il-bini mill-ġdid tas-servizzi taħt l-art u xogħlijiet infrastrutturali biex iż-żona tkun aktar sostenibbli u b'saħħitha għall-futur. Id-disinn u l-materjal li jintużaw kienu maħsuba biex jaqdu l-ħtiġijiet taċ-ċentru tar-Raħal filwaqt li triq biswit il-pjazza se tibqa' tintuża b'mod normali servizz tal-karozzi tal-linja. Ix-xogħol beda wara l-festa tad-Dutrina tas-sena li għaddiet bilan li l-pjazza tkun lesta sal-festa tal-Lunzjata ta' din is-sena. Filwaqt li l-pjazza issa nfetħet għall-pubbliku, ix-xogħlijiet finali tat-toroq tal-madwar mistennija jitlestew fil-ġimgħat li ġejjin. Il-proġett wettaq mill-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-xogħlijiet pubbliċi bħala parti minn ħidma biex jinħolqu spazji pubbliċi aħjar fiċ-ċentri tal-lokalitajiet u infrastruttura li taqdi aħjar il-bżonnijiet ta' residenti. Waqt iż-żjara, il-Ministru Chris Bonnet ħabbar ukoll l-iffirmar ta' ftehim bejn id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Arċidjoċesi ta' Malta għall-installazzjoni ta' sistema moderna ta' dawl fuq il-faċċata, il-kopla u l-ġenb tal-Knisja Parrokjali ta' Ħaltarxien biex tkompli tiġi enfasizzata żbuħija arkitettonika tagħha. Il-Ministru Bonnet qal li proġetti bħal dawn isaħħu l-ħajja komunitarja billi joħolqu spazji fejn in-nies jistgħu jiltaqgħu jqattaw ħin flimkien f'ambjent aktar sabiħ u modern. Qal ukoll li dan il-proġett jifforma parti minn ħidma usa ta' Infrastructure Malta, fosthom fi Pjazza Buġibba, Vjal Kulħadd u l-ġnien tal-Fajtata.